niċċelebraw ix-xogħol li jagħmlu l-informal carers. L-informal carers huma dawk il-carers li jieħdu ħsieb xi anzjan mingħajr ħlas. Huwa xogħol li jsir huwa moħbi ħafna midrabi u aħna rridu nuru lis-soċjetà kemm importanti dan ix-xogħol. Aħna tlieta ħwa jien oħti u hija iddeċidejna li kulħadd jagħti kemm jista' sehem u nżommuha. Qed tuża t-teleker biex ikun tista' jkollha just in case ikollha bżonn xi during the day matul il-ġurnata qiegħda waħedha u filgħaxi mbagħad għandha il-home help tiġi diversi drabi fil-ġurnata biex drabi fil-ġimgħa biex tieħu il-ħsieba. Biss mbagħad l-iktar ħaġa importanti li kienet li fid-dipartiment fejn naħdem ġie approvat lili it-telework, naħdem diversi drabi mid-dar u nagħmel ftit mix-xogħol u għalhekk stajt ħsieba u l-bżonnijiet tagħha bħares li hija anzjana u tbagħat minn kondizzjonijiet mediċi titmur diversi drabi Mater Dei biex tieħu ċerti servizzi. Jiena ngħix id-dar qiegħdax it-tfal jieħdu ħsiebi jew ma rridx imur ġifieri f'home u għalissa għax inħossni għadni tajba jnħalu. Nejn nanna billi nejna naqra l-gazzetta mexxija fej ma kien hemmx min imexxija. Nagħmel lattija. Nħossib li għandha kollox u jekk mhux nieqsa xi ħaġa oħra. Nħobbha ħafna u trid tibqa' tgħix miegħi.